Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu laqa importanti mal-ambaxxatur tal-Istat ta' Iżrael Ziv Boker. Matul din il-laqa fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qiegħed isegwi mill-qrib is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani, waqt li żied li l-Partit Nazzjonalista jibqa' kontra l-attakki terroristiċi. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista jibqa' dejjem favur is-soluzzjoni ta' żewġ stati u li l-paċi hija t-triq il-qudiem, waqt li sellem lill-vittmi li nqatlu f'dan il-konflitt. Min-naħa tiegħu l-ambaxxatur ta' Iżrael għal Malta qal li japprezza ħafna din il-laqa kif laqat bħal dawn huma ta' importanza kbira. Huwa qal li Malta dejjem fehmet il-pożizzjoni ta' Iżrael waqt li qal ukoll li l-ftehim li sar fl-aħħar sigħat huwa biss l-ewwel fażi minn proċess biex jinħelsu 450 ostaġġ. Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista għal din il-laqa kien hemm ukoll id-deputat Beppe Fenekadami u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Galea.